Kollox jinsab lest biex mis-sibt flaxija l-qudiem iċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar jilqa' l-attività kollha li jġib miegħu l-att tal-voti fl-elezzjoni ġenerali. Involuti se jkun hemm 845 persuna bħala counting staff li jiżdiedu għal 1235 jekk tinkludi magħhom il-persuni li se jgħoddu l-voti tal-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. F'konferenza tal-aħbarijiet fiċ-ċentru tal-att tal-voti, il-Kummissjoni Elettorali spjegat li l-importanti fil-proċess elettorali deskritt bħala twil u rigorus mhijiex il-ħeffa iżda l-eżattezza. Qalet li fl-10 tas-sibt flaxija meta tagħlaq il-votazzjoni madwar Malta u Għawdex fiċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar se jinfetħu l-91 kaxxa bil-voti li ntefgħu qabel jum il-votazzjoni. Jiġifieri l-voti li ntefgħu is-sibt li għadda mill-assistenti kummissjonarji u dawk li se jintefgħu il-ġimgħa mill-isptarijiet ta' pajjiżna se jitpoġġew mal-ewwel rashom l-isfel f'pakketti ta' 50. L-istess jiġri ma li jibdew daħlin il-kaxxi mill-lokalitajiet tal-votazzjoni li se ssir fid-9 ta' Marzu. Iżda tqassim tal-ewwel preferenza tal-voti fil-Garżelli mhux se jibda qabel il-ħadd fil-11 ta' filgħodu. Anki jekk ikun hemm distretti li fihom ikun lest is-sorting tal-voti f'pakketti ta' 50, dawn iridu jistennew li d-distretti l-oħra jlestu biex il-proċess ta' tqassim jibda f'daqqa. Intant il-kap tal-Kummissjoni Elettorali Salv Gawċi spjega kif din l-elezzjoni ġenerali mhux se tibqa' tapplika liġi lil ħwienet li jkunu f'50 metru distanza mill-post tal-votazzjoni ma jistgħux jiftħu f'jum l-elezzjoni. Qal li din il-liġi se tapplika biss għal gażini politiċi. F'din l-elezzjoni ġenerali se jkun hemm 29,000 votant ġdid, ċifra li tista' tiżdied sa lejliet l-elezzjoni ġenerali hekk kif kull min jagħlaq 18-il sena sa dakinhar se jkun eliġibbli biex jivvota. Sal-4 filgħodu kienu għadhom ma nġabrux 8,200 vot wara li t-tnejn inġabru 1,200 u tlieta nġabru 664. Mistoqsi kemm hemm votanti li se jiġu minn barra biex jivvutaw f'din l-elezzjoni, Salv Gawċi qal li mhux id-dmir tal-Kummissjoni Elettorali li tikkonsidra dan il-fattur. Qal li huwa biss l-Uffiċċju tal-Prim Ministru flimkien mal-Air Malta li jkun jaf kemm ġejjin votanti minn barra għall-elezzjoni tad-9 ta' Marzu.